Pajjiżna jeħtieġlu gvern illi f'sitwazzjoni ta' kriżi dinjija jieħu deċiżjonijiet f'waqthom u mhux jinħakem il-paniku għad-detriment ta' saħħet il-poplu Malti u Awċi. Sostnew dan il-kelliem tal-Oppożizzjoni għal Għawdex Chris Sajt u l-kandidat tal-Partit Nazzjonalista Alex Borch f'konferenza tal-aħbarijiet fejn Chris Sajt insista dwar il-bżonn il l-gvern ta' Roberta Bela jieqaf iwassal messaġġi konfliġġenti. Il-poplu Malti u Awċi illum qed jirrealizza illi meta jkun hemm sitwazzjonijiet bħal dawn u d-dinja tgħaddi minn dawn is-sitwazzjonijiet, daqqa tkun COVID, daqqa tkun kriżi finanzjarja, hemm bżonn li jkun hemm gvern li jkun jaf x'qed jagħmel, li ma jitħakx bin-nies tiegħu, li ma jkunx populist u li jieħu d-deċiżjonijiet f'waqthom. U għassaħa illi fil-waqt illi pajjiżna għadu qed jirreġistra monti għoljien ta' każi ġodda ta' COVID-19 jum wara l-ieħor, imma Awċin illi għadhom qed jirċievu stedniet sabiex jiġu mlaqma f'Malta. Minkejja il-weda ta' Roberta Bela illi l-Awċin kollha ser ikunu qed jingħataw il-vaċċin f'Għawdex stess. Chris Sajt żvela kif il-gvern qed iħabbar miżuri illi mhux qed jinforza fosthom dawk illi jirrigwardaw l-ivvjaġġar bejn iż-żewġ gżejjer. Id-Deputat Nazzjonalista appella sabiex fid-dawl ta' dan kollu il-contact tracing għandu jittieħed b'serjetà akbar u propona illi titwaqqaf contact tracing unit f'Għawdex bil-għan illi jitħaffef il-proċess fil-Gżira Awċija u jonqos il-pis minn fuq iċ-ċentru f'Malta. Dan fil-waqt illi appella wkoll sabiex jingħata bidu għall-testjar tal-PCR swab test f'Għawdex ukoll. Hemm bżonn illi anke hawnhekk bi ftit investiment li seta' għamel il-gvern u ma milx sena sħiħa, issilna sena għaddejjin, ma tgħidx ilna xahar, ixxaħħaħ mas-saħħa tal-Awċin, ixxaħħaħ billi jixtri magna tat-testijiet biex tkun f'Għawdex stess biex anke hawn f'dan il-qasam. Seta' uża lil Għawdex bħala modell. Il-kandidat Alex Borch sostna l-isforzi tkaxkir tas-saqajn l-indeċiżjoni tal-Prim Ministru l-messaġġi konfliġġenti spiċċaw ibatu l-konsegwenzi n-negozji Maltin u Awċin, b'mod partikolari is-settur turistiku Awċi u l-impjegati kollha illi jaqgħu taħtu. Li kieku l-gvern ħal miżuri meħtieġa aktar kmieni, illum in-negozji Awċin jinsabu ħafna aħjar. Illum meta kulħadd qed suppost qiegħed jipprepara għall-aqwa staġun tal-ekonomija Awċija, kulħadd jinstab wieqaf. Illum dawk il-ħwienet u ristoranti li stokjaw għal żmien il-għid, meta suppost il-pajjiż kellu jitlaq jiġri, spiċċaw b'dawn l-istoks kollha għandhom. Alex Borch saħaq illi fis-snin preċedenti taħt gvern nazzjonalista il-poplu ħareġ minn kriżijiet mingħajr ħsara. Għal-qsant, Partit Nazzjonalista mmexxi minn Bernard Greke ser ikun qed jagħti widen lill-poplu sabiex flimkien man-negozji żgħażagħ u anzjani tingħata bidu għal paġna ġdida ħalli jsir dak kollu possibbli għal ġid tal-Maltin u l-Awċin.